Il-gazzetti u r-rivisti huma mkejjen importanti għal pubblikazzjoni ta' studji, kitbiet oriġinali u aħbarijiet marbuta mal-letteratura, kemm għal kittieba emerġenti kif ukoll għal dawk stabbiliti. F'din ir-rokna se nħarsu lejn ir-rivista Il-Pont, rivista li hija primarjament elettronika u li hi maħruġa minn Patrick Sammut. Il-Pont twielet fl-2012. Semmejtu Il-Pont marbut ħafna t-titlu tiegħu mal-għan tiegħu huwa isu pont, bridge, rivista, edizzjoni, pubblikazzjoni li taqgħat mhux biss il-kittieba flimkien imma l-qarrejja mal-kittieba, kittieba Maltin ma' kittieba barranin. Taqgħat ukoll mhux biss il-Malti fostna l-Maltin u l-Awċin jew inkella l-Maltin li jgħixu Malta. U għawdex imma taqgħat il-Maltin li jgħixu hawnhekk fil-Gżejjer tagħna anke ma' Maltin li jgħixu fl-Awstralja, fil-Kanada u f'pajjiżi oħrajn. Twielet bħala edizzjoni, pubblikazzjoni ta' 8 paġni, però bil-mod il-mod beda wkoll jikber. Illum jilħaq bejn wieħed u ieħor mal-40-50 paġna. Fih wieħed isib aħbarijiet dwar id-dinja letterarja, nifoka dejjem fuq Malta l-ewwel, intervisti ma' kittieba differenti, il-maġġoranza kittieba minn Malta, però dan l-aħħar qed ninkludi wkoll xi kittieba minn barra wkoll. Ninkludi wkoll taqsima imdaqsa mhux ħażin dwar kotba li joħorġu minn żmien għal ieħor. Ħafna jgħidu li il-Pont jaqdini ħafna għax huwa tieqa fuq il-kotba bil-Malti fost l-oħrajn illi qed ikunaw disponibbli fil-libreriji. Il-kontributuri ewlenin huma kemm kittieba stabbiliti, imbagħad hemm kittieba li mhumiex daqshekk magħrufa, kittieba emerġenti, jista' jkunu wkoll ex-studenti tiegħi xi drabi, jista' jkunu wkoll ħbieb li jiena sirt naf fiċ-xrieki tal-għaqdiet letterarji, però tiskanta hawn ħafna nies jgħixu fil-privat tagħhom illi jiktbu fil-ħin liberu tagħhom u jsiru jafu bil-Pont, ġi laqas inkun nafhom jiena ma jkunu rċevew il-Pont online permezz tal-email minn ħbieb tagħhom u jgħidu li interessat li nibgħatlek xi poeżija jew xi rakkonti jew xi riflessjonijiet bil-Malti tiegħi jien ngħidilhom ibgħat jekk ikunu tal-livell allura jiena nippubblikhom. Min jaqra mhux kulħadd jaqra jew il-maġġoranza taqra l-iktar minn fuq aġġeġġi elettroniċi diġitali bħalma huma il-mobiles u it-tablets. Iż-żgħażagħ nafu li jippreferu jaqraw xi ħaġa minn fuq dawn l-aġġeġġi teknoloġiċi minn fuq gazzetta jew ktieb dirett. Allura tajjeb illi il-Malti, anke l-letteratura Maltija tkun disponibbli fuq siti diġitali. Il-Malti tajjeb illi jkun ukoll fuq siti diġitali għaliex barra minn Malta il-ktieb Malti mhux daqshekk disponibbli, allura ikun hemm ħafna Maltin illi jkunu mxenqa ħafna milli jaqraw propju stejjer, poeżiji, tarif dwar kotba tal-letteratura u materjal simili. Ħaġa oħra, tajjeb li l-Malti jkunu ukoll fuq l-internet għaliex hemm barranin ukoll li forsi ma jifhmuhx il-Malti, però huma interessati fl-ilsna differenti u jkunu interessati anke fil-Malti kif inhu miktub, pereżempju, l-ortografija partikolari tiegħu. Jiena nott li fil-lista ta' min jirċevija hemm bejn wieħed u ieħor 300-400 persuna, però kont sorpriż li ħafna minn dawn il-persuni mbagħad jibbatuha lil ħbieb tagħhom. U din hija rivista li nista' ngħid twildet hawn Malta, però ħarġet sewwa lil hinn. Hemm min jirċevija pereżempju ma nafx Abu Dhabi, il-Kanada, il-Lussemburgu, l-Awstralja u numru ta' pajjiżi oħrajn. Il-Pont huwa pubblikazzjoni b'xejn, kull min jixtieq jirċevija jista' jiktibli direttament fuq dan l-email sammut@gmail.com u jiena nkun nista' nibgħatilkom darba kull 3 xhur il-kopja ġdida ta' il-Pont permezz ta' email.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.